Fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet Malta kellha l-ikbar żieda fl-offerti ta' xogħol mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Ikkonfermat dan statistika tal-Eurostat illi wriet li Malta kisbet dan ir-riżultat għat-tieni kwart konsekuttiv. B'mod globali issa hija biss il-Ġermanja fejn proporzjonalment hemm aktar offerti ta' xogħol milli hawn f'Malta. F'Malta dawk li jħaddmu għandhom vakanzi ta' postijiet ta' xogħol li huma ekwivalenti għal 2.5% tal-postijiet kollha tax-xogħol, dan kontra medja ta' 1.8% madwar l-Unjoni Ewropea. Sas-sena li għaddiet din ir-rata kienet ta' 1.3 f'Malta kontra 1.5% fl-Unjoni Ewropea. Din iż-żieda qawwija fir-rata ta' vakanzi tax-xogħol kienet irreġistrata fl-istess ħin li pajjiżna għat-tieni sena konsekuttiva kellu l-akbar żieda fl-impjiegi fl-istorja, dan b'4.2%. Osservaturi kkonfermaw ma' One News li din hija konferma ta' tkabbir qawwi fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Gvern irreaġixxa u qal li din l-istatistika tikkonferma l-importanza tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol b'miżuri bħal garanzija żgħażagħ, iċ-Child Care Centers b'xejn u l-in-work benefits, il-Gvern qiegħed iżid in-numru ta' persuni li jkunu jistgħu jaħdmu. Tenna li bħalissa pajjiżna għandu opportunità kbira sabiex ikabbar sewwa l-potenzjal ekonomiku tiegħu u temm jgħid li ser jagħmel minn kollox biex din l-opportunità tiġi sfruttata għal ġid tal-familji tagħna.